L-għalliema se jkunu sfurzati jibdew jipprintjaw il-materjal li qasmu lill-istudenti mill-istamperija tal-gvern. B'din id-deċiżjoni l-għalliema mhux se jibqgħu jitħallew jiġbru flus mingħand l-istudenti u jużawhom biex jipprintjaw il-materjal fejn isibu l-irħas. Net News jinsab informat li dwar dan bħalissa għaddej proġett pilota f'xi skejjel li mistenni jestendi għall-iskejjel kollha. Madankollu din id-deċiżjoni qed issib reżistenza mill-għalliema li saħansitra talbu lill-unions tagħhom biex jitkellmu f'isimhom. Għalliema li tkellmu magħna spjegaw li b'din id-deċiżjoni huma se jkunu sfurzati għaddu materjal oriġinali li jkunu ħolqu huma lil terzi persuni li ma jafux min huma. Dan iġib miegħu riskju fost l-oħrajn li x-xogħol li jkunu ħarġu bih u ħadilhom ħin konsiderevoli biex ippjanaw jiġi kkupjat jew jinsteraq minn ħadd ieħor. Spjeganna wkoll li meta lmentaw waħda mir-raġunijiet li tawhom l-awtoritajiet kienet illi xogħolhom mhux li jiġbru l-flus mingħand l-istudenti. Apparti li jħossu li dan huwa messaġġ ta' sfiduċja fihom, għalulna li fl-istess waqt huma xorta waħda se jibqgħu jiġbru flus għal ħarġiet fost l-oħrajn. Din l-informazzjoni waslet għand Net News ftit jiem wara li sar magħluf illi Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri irċieva kuntratti għal total ta' 425,000 euro minn l-Partit Laburista ħal poter fl-2013. Biss. Schembri rebaħ tender ta' 94,000 euro biex jistalla makkinarju għall-printjar fl-istamperija tal-gvern li wkoll taqa' taħt l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Dan apparti 193,000 euro oħra f'kuntratti mill-2013 sal-lum biex kumpaniji ta' Keith Schembri jissupplixxu l-karti lill-istamperija tal-gvern. Fid-dawl ta' din l-informazzjoni qed jitqajmu dubji kemm ir-raġunijiet mogħtija mill-gvern li l-għalliema huma minnhom jew inkella jekk din id-deċiżjoni hix biss deċiżjoni oħra biex Keith Schembri jiġi aġevolat u jkompli jistana.